Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Enerġija Mark Anthony Sammut qed jinsisti li l-Gvern huwa bla viżjoni f'dan is-settur tal-enerġija u jippreferi jagħmel investiment skandaluż f'wind farm fil-Montenegro minflok jimxi fuq l-eżempju ta' pajjiżi oħra Ewropej. Każ klassiku huwa dak li qed tagħmel Franza illi ngħatat fondi mill-Bank Ewropew sabiex tkun tista' tinvesti bil-qawwa fi 3 wind farms il barra mill-kosta tagħha fil-Baħar Mediterran. Ftit ilu tħabbar kif Franza ħadd tkun qiegħda tibni floating offshore wind farm fondi Ewropej finanzjati wkoll mill-European Central Bank. Filwaqt li pajjiżi oħra qed imorru għal enerġija alternattiva, Malta il-flus nefqithom f'wind farm fil-Montenegro illi nafu li kien involut fi skandlu kbir ta' korruzzjoni illi l-Ministru Mirjam Dalli għada qed tipprova tagħti waqt tirrifjuta li tippubblika saħansitra rapport intern li sar mill-Ena Malta dwar dan l-iskandlu. Bħala Partit Nazzjonalista inna mis-sena l-oħra li ppubblikajna pjan sħiħ dwar l-enerġija, pjan holistiku li wieħed mill-ambizzjoni tiegħu hija wkoll li jkun hemm floating offshore wind farm f'pajjiżna sas-sena 2030. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius min-naħa tiegħu saħaq illi dak li għamlet Franza huwa mudell ideali għal pajjiżna sabiex nagħmlu investimenti tant kruċjali fuq il-baħar. Ħalli Malta timxi lil mid-dipendenza fuq il-gass u fuq il-ftehim mal-elettrogas li l-Partit Nazzjonalista irrefera lih bħala deal korrott. Peter Agius qal li l-isqarrija tal-Gvern għadha tgħid bil-kontra ta' dak li qed tiddikjara il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli li qed issegwi l-passi tal-eks Ministru Konrad Mizzi u saħansitra qed taħbi mill-pubbliku u mill-ġurnalisti rapport importanti li jitfa' dawl fuq il-prattiċi ħżiena li hemm wara x-xiri miljunarju mill-Ene Malta tal-wind farm fil-Montenegro. Il-kellim nazzjonalista għall-enerġija Mark Anthony Sammut insista li dan l-investiment fil-Montenegro juri n-nuqqas ta' viżjoni li kellu u għatandu l-gvern ta' Roberta Bela għal dan il-qasam tant importanti.